ħaġa moħġaġa, inħobb nixxemmex u ma nismarx, u nieħu qata u ma nisfarx. Mingħajr ix-xemx bla enerġija għalija x-xemx bħal batterija. Tafuha? Tajtuha? Tajduha? Jekk ma tistgħux taqtawha għax jiena hekk magħmula, ħa ngħidilkom jien. Gremxula. Imma mhux għal xi ħaġa. Jien m'iniex ħaġa moħġaġa. Jien gremxula u gburija għax jiena gremxula Maltija. Kull filgħodu irrid nixxemmex għax hekk il-ġisem tagħna. Biex nibdew niċċaqalqu irridu x-xemx irridu sħana. Nixxemmex fuq xi ġebla u naqleb għall-aħjar. Nixxemmex fuq xi siġra jew werqa tal-kappar. Isma' jiena nixxemmex fl-istess post. U le m'iniex mit-tosti, imma xi ġifieri sakemm nillarga tiġi gremxula u toħod li posti. Aw, taf kif nibda nitbaqbaq? Aw, insirqisni vulkan. U aħna mhux bħalkom inżommu l-post bix-xogaman. Imbagħad nibda l-ġurnata, infittex l-ikel minn filgħodu, nistudja l-priża tiegħi, ħalli nkun naf fejn joqogħdu. U f'Lulju u f'Awwissu lin-natura nagħtu ħajr. Aħna nfaqsu, għalhekk fis-sajf ikun hawn ħafna gremxul żgħir. Jingħad li sħabi ġo kemmuna flok demp wieħed għandhom tnej. U jien nista' ngħidilkom li damu vera xejn. Jien u sħabi meta niġu attakkati għandna mod kif naħarbulhom u nħalluhom iċċassati. Dan hekk kif ikunu qed jiġru warajja, ara kif nitmejjel bihom. Naqta' dembi jienu niġri sakemm jifqu jħarsu naħrabilhom. Jiena gremxula Maltija. Ħudu ftit paċenzja bija, se jkolli nagħlaq dil-poeżija għaspiċċat lill-batterija.